Din is-sena il-Pento bil-Malti hija l-istorja klassika ta' Sleeping Beauty u għall-ewwel darba wara 22 sena qed issir fit-Teatru tad-Dar il-Mediterrana l-Konferenzi. Kif mistenni il-pantomima toffri divertiment garantit b'diversi botti, uħud minnhom politiċi. Diski oriġinali bil-Malti, sfin, kostumi koloriti u l-karattru tad-dama li naturalment ikun interpretat minn raġel. Fija ġifieri l-songs, il-tajjeb, il-ħażin, il-raġel li besta mara li hija bil-fors sira xi hija parti mill-pantomima, hija regola tal-pantomima. U sissa diġà rajna shows ġifieri u n-nies laqgħu tajjeb. Finalment dak huwa sodisfazzjon ewlieni tagħna li. NetNews tkellem ma' Paolo Testa, il-producer ta' din il-Pento, li spjega l-importanza tal-grupp ta' nies li jaħdmu miegħu biex din il-Pento tkun ta' suċċess. Proċess li jibda propju ftit ġimgħat biss wara li tittella l-aħħar performance tal-pantomima. Proċess jibda minn frar. Jibda minn frar kif tibda din. Tejti għabdaw kitli ġimgħat 4 ġimgħat u jibdew l-ħaġa tieħu pjaċir bli għamilna, ovvjament, sodisfat bli sar, però minn inti tittara l-qudiem imbagħad mhux lura. Ġifieri titmur ta' wara tittara x'toħloq iktar biex inti tkun iktar ta' attrazzjoni milli kienet qabel. Il-parti tad-dama għas-7 sena konsekuttiva se tkun interpretata minn Rodney Gauci li huwa attur magħruf sew fost il-Maltin. Din il-pantomima se tittella wkoll fit-teatru rinovat tal-Oratorju Don Bosco fir-Rabat Għawdex is-Sibt 4 u l-Ħadd 5 ta' Jannar.